Eminejt isma jista' jkun li Fern earmarked għall-Kummissarju fl-Ewropa. Dak kif isser li jista' jkun ukoll li ġew Etienne ikun earmarked għall-Ministeru tas-Saħħa ta' Malta. Ikollok problema kieku inti. L-aħjar ministri qatt ma kienu serġins. Ara. Għax laqas Fern. Eh? Laqas Fern. Le, għatlek l-aħjar ministri qatt kienna fis-saħħa, qatt ma kienu serġin. Eżatt. U ngħidlek il Fern ma kienx mal-aħjar għax Fern serġin. Le, iva. Jien ngħidlek ħaġa. Jekk tara llum, toqgħod qies illum, illum qed ikollok xi ħadd il-bogħod mill-professjoni, il-barra mill-isptar. Ma jkunx jaħdem ġol isptar bħala ministru nemmen bija. Nemmen li wasal żmien li konna ministru mara u nemmen xi ħadd li tebdlad nurses. Mlaqqas it-tobba u konsumenti ma jmlu żarf u nerhom. U dissija jien l-iktar nara persuna donja biex verament taqbad il-problemi tal-ħelt li huma kbar. U titrattawhom għax jekk jiġri jekk Fern jiġi biex jitlaq u dejjem ngħidha, dejjem il-Ministru għajda ġieli. Ma daqs kemm nara mara fiċċelti bħal Mirjam Dalli jien, ma nara l-ħadd għal ħadd. Taħseb li Mirjam Dalli għandha tkun ministru. Għax m'għandix tkun xi ħadd fil-professjoni medika. Għax il-professjoni medika privileġġjata meta jkun konsulent. Privileġġjata għas kapitu tal-marit. Mirjam Dalli flok Fern issa, jew Mirjam Dalli jekk jitlaq. Le, jekk jitlaq Fern, ħana mlu ċara. Ġifieri mhux Fern ħażin u għandna ndaħlu. Ħana għandek eżempju, jien tew ta' affarijiet li baqgħet il-poplu. Ta' xi ġifieri għandi bżonn nibdu l-koppa. Għandi bżonn operazzjoni fil-kopti. Li mhux se nikser ħaġa ġdida dik. Għandek 4 snin, 5 snin tistenna ta' jekk titla' mill-elek privat, ejja ġi maddiela. Xi ġifieri? Ma rax bajt inħalla 6 xi. Mela ġi maddiela għandek ċans ta' mili. John Dalli kien għal-waħda tajba. Mater dewa spar partaj. U għala, għax ma nofsu għal-issi għal-konsulenti, telqol barra. Baqa tobba, mux għet tajnek babqax tobba, il-konsulenti telqol barra. Daw l-affarijiet, lebda gvern sissa, la nazjonalisti u laqqas il-Labor, ma trattom u l-poplu tibati. Imma mhux aħjar ikunu tabib jew sejġi. Għandek eżempju. Għax jaf aħjar xi. Ħassi mejlek tliet minn nies. Għandi rispett li Mirjam Dalli. Le, għand se mejlek tliet minn nies jiena. Li kienu ministru mhumiex tobba u kienu ma kienux tajt suċċess. Lewis Galja kien ta' Konrad Mizzi. Sawa u John Dalli. Sawa le, issa insa l-kontroversji tal-persuni. Arrajt, arrajt, fair. Barra bil-ħert. Jekk niġu fek. Anka, jien ma mhux qed nitkellmu għal politics, ġifieri ġara skandli u affarijiet jew ġara. Għan edit kellem jien, relazzjoni bħala ministru ta' s-saħħa. Konrad Mizzi biex John Dalli bħala ministru ta' s-saħħa. Uwija, ma' s-sistelli Konrad Mizzi. Konrad Mizzi, tobi fieħ. Sawa, issa meta kien ministru ta' għana, kien għadhom għalax tal-Panama u dal-affarijiet, ġifieri ma tix tara l-konċett ta' Panama. Ma kien biħt l-isptarijiet, il-kumpanija li qatt ma kienet mexxit l-isptarijiet. Ma tantx tkun ministru tas-saħħa. Imma kienet linja tal-gvern ukoll tiegħu. Ma kienx minnadu, iva, għandek raġun. Imma bħala tmexxija, bħala ministru tal-istarijiet, sowa, perżempju fi żmien Konrad Mizzi, waqaf l-out of stock, istreġġatu li trasa. Dew jinbnew ġiex tiswali li naqtaw il-pazjenti fil-kuruturi. Dejn naraw ġiex investiment. Jien infatti meta ġejt nikkritika l-budget, l-affarijiet li tħabbru ngħidulhom riċiklati, kont ilha nisbokhom 6 snin u ma bdejnihomx. Tittaqbad il-barra minn għax il-flus qed jintefqu mill-gvern, il-flus pagi qed jintefqu fejn jitlu ħafna affarijiet, imma s-servizz tan-nies. Huwa sew li tmur l-emerġenza ta' 15 sija, reġgħet għandna 15 sija waiting list. Għax tmur il-head center ta' 5 sija tistenna. Meta tifhimni x'innajdu. Okej, fimtek. Ġifieri, jien mhux qed ngħid għall-ġib tiegħi personali għax jien ma Fern naħdmu we have a love and hate relationship. Naħdmu flimkien u niġġirdu flimkien u nafu xulxin żmien twil. Zewwa, imma fl-aħħar tal-ġurnata, l-esperjenza torik li meta jkollok xi ħadd barra mill-ħelt, kapaċi jara mill-lenti differenti. U mhux aċċetta ċertu prattiċi li hemm. Imma biex nagħlaq ħana nagħmlu full circle fuq Ġew Etienne. Jekk Ġew Etienne ikun Ministru tas-Saħħa. Tajjeb għalik. Għax jisu għandek hekk estra. Le, sissa l-ftit li kellna esperjenza miegħu dal-Ministru, sfortunat kienet esperjenza ħażina, mhux għalija personali. Ta' ħajsallab lin-nersis, għax dik iddomandatni, mhux li jisallab lili, joqgħod tella l-qort lili. U dik id-domanda, sakemm m'għandha mhix ċara f'moħħi. Sowa, isti taf, ma Fern nikkritikah. Fuq din inżallu l-kappell. Jiena I give merit where it's due.
He has to prove himself, Adam. He still has to prove himself. That's incredible.